Matul ix-xahar ta' Lulju 21 persuna tilfu ħajjithom kaġun tas-sħana. B'nofs dan l-ammont ikunu vittmi li mietu fl-eqqel tal-kriżi tad-dawl. Fil-fatt skont ċifri pubblikati mit-Times 11 persuna mietu f'pajjiżna bejn it-22 u l-25 ta' Lulju. Il-ħamis dan il-ġurnal ippubblika n-numri li natawlu mill-awtoritajiet tas-saħħa fejn jidher li dawn il-persuni tilfu ħajjithom fost l-oħrajn kawżat ta' dehydration jew hyperthermia meta t-temperatura tal-ġisem tiżdied b'mod mhux normali. L-età tal-persuni li sfortunatament tilfu ħajjithom varjat bejn 52 sena u 97 sena. Dan hekk kif l-anzjani huma ferm aktar vulnerabbli għas-sħana, hekk kif ġisimhom ibati sabiex jadatta għal bidla immedjata fit-temperatura. Dawn l-imwiet sinonimi ma' kull sajf għalkemm diversi esperti mediċi li tkellmu ma' Net News għalunna li l-tuħ tad-dawl żgur li kien fatturi li kompla grava s-sitwazzjoni fl-eqqel ta' heatwave. Fil-fatt waqt ix-xahar ta' Lulju pajjiżna kien qed jaffaċċja temperaturi mill-aktar għolin u għal diversi jiem eluf ta' familji u anzjani kienu mingħajr il-provista tal-elettriku u f'xi waqtiet anke tuħ fil-provista tal-ilma. Apparti minn hekk il-ħaddiema fl-Isptar Mater Dei bdew isibuha diffiċli sabiex ilaħqu mal-influss ta' pazjenti fl-emerġenza. Dan hekk kif matul din il-kriżi nazzjonali l-persuni li ttieħdu l-emerġenza spiċċaw jistennew sigħat sabiex jingħataw kura medika. Il-ġimgħa li għaddiet l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Public Health Medicine appellata l-aktar riżorsi fis-settur tas-saħħa sabiex il-poplu Malti wawċi jingħata servizz aħjar b'inqas dewmien. L-istess għamlet l-Assoċjazzjoni tat-Tobba. Sal-lum ħadd għadu ma refa responsabilità jew tal-inqas ħass il-bżonn li jagħmel apoloġija fil-konfront ta' dawk il-persuni li sofrew l-effetti ta' din il-kriżi nazzjonali. Bil-Partit Nazzjonalista jippreżenta mozzjoni ta' sfiduċja fil-Parlament fil-konfront ta' Mirjam Dalli għaliex ma kienx kapaċi tindirizza b'mod xieraq in-nuqqasijiet li ġew ikkawżati bil-tuħ tad-dawl.